Il-pubblikazzjoni dwar l-istorja tal-produzzjoni tal-melħ f'Malta żvelat dokumentazzjoni ġdida dwar 40 salini mxerda f'Malta Għawdex u Kemuna. Il-pubblikazzjoni Salt Pans in Malta ta' Pauline Dingley fiha madwar 300 paġna, bl-awtriċi tisħaq magħna li l-biċċa l-kbira tas-salini fil-Gżejjer Maltin huma xhieda ta' ħidma jibsa u għadhom f'kundizzjoni tajba. Hija tamat li l-ktib jgħinna nifhmu aktar it-tradizzjoni tal-melħ, is-sistema tas-salini fil-Gżejjer Maltin u t-tifsira tagħhom għall-wirt kulturali. Għandna dokument li jgħid kemm il-produzzjoni kif kienet, kemm is-salini kif kienu, kemm li huma ħofor fil-blat u kemm huma mibni minn inġiniera kemm tal-kavallieri u kemm imbagħad il-Maltin bdew jikkupjaw bħalhom. It-tnedija tal-ktieb saret fis-Salina, fejn hemm l-akbar sistema ta' salini madwar l-arċipelagu Malti, iddisinjati mill-inġiniera tal-Ordni ta' San Ġwan. Is-Sinjura Dingley spjegat li l-ħidma fis-salini kienet waħda mill-industri ewlenin fil-Gżejjer Maltin għal mijiet ta' snin. Qalet li laħqet l-aqwa tagħha fi żmien il-Kavallieri ta' San Ġwan, meta l-melħ Malti kien jiġi esportat fil-kontinent Ewropew u kien meqjus fost l-aqwa melħ għat-toma u l-kwalità tiegħu. Il-kavallieri minn hawnhekk kienu jesportaw il-melħ fl-Ewropa kien hemm l-aqwa melħ, wieħed mill-aqwa melħ kien ta' Venezja u ta' Malta kien jikkompeti sew miegħu. Kemm bħala l-kulur abjad, kemm bħala aċidità, kemm bħala toma. Malta dejjem kellna wieħed mill-aqwa melħ. L-awtriċi sostniet li l-melħ f'Malta għandu jkun sfruttat kemm għall-użu kulinarju u kemm għal skopijiet kulturali turistiċi. Il-ktieb li huwa pubblikazzjoni tal-SKS jista' jinxtara waqt il-Festival tal-Ktieb fil-Belt. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.